Bandawrin. Għaw fej ġejna, għaw fej edin, kem għaw sabiħ bil-kol bandawrin. Jien Miss Grace bħas-soltu fisem l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu flimkien ma' Giuseppe edinaw b'istorja mill-isbaħ. Giuseppe, u kif tajtom bowsa l-itfal? Aħna għadna fil-bidu tas-sezzjoni. Sekk intikom bowsa tfal x'fiha, tas kemm inħobbkom jien, qalbi kollha nħobbkom, bowsa oħra. Għaxin nħobb il-kulħadd. Vera Giuseppe jħobbkom ħafna għax imur u jfittex l-isbaħ ktib biex inwaslulkom. U l-lum ġibnilkom wieħed jismu Ċisju il-Fenek taċ-Ċarruta tfal ta' Carlo O u illustrazzjonijiet ta' Mizzi. Iva tfal miġjub mill-Horizon u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Ċisju u dan hu Ċisju. Penġejtilkom stampa kbira ta' Ċisju. Ċisju kien magħmul miċ-ċarruta, mid-drab tfal. Ċisju Fenek vera ħelu. Ħelu ta' veru. Ċisju Fenek taċ-Ċarruta l-isbaħ Fenek li xi ħadd qatt jista' jkollu. Imma baqa' fuq l-iskaffa tal-ħanut għax kulħadd igustah imma ħadd ma jrid jieħdu miegħu. Qed jistenna li xi ħadd biex ikellmu u janqu miegħu. Minu lest li jieħu lil Ċisju miegħu d-dar? U minu lest li janqu u jitkellem miegħu? Anke jekk Ċisju mhux perfett? U anke jekk Ċisju xi ftit brikkun? U dan hu Ċisju. Kemm hu sabiħ dal-ktieb Giuseppe. Proset. Ejjew naraw xi tgħid l-istorja. Ċisju ċraret. Hekk kienu jgħidulu, Ċisju ċrarek Fenek vera ħelu. Kulħadd jinkieħ. U għaliex kienu jinkuh? U għandu sieq itwal mill-oħra, dik tal-lemin itwal minn tax-xelluk u allura dik tax-xelluk iqsar minn tal-lemin. Ejjew naraw x'ġara. Min hi dil-mara Giuseppe? Dik il-mara qiegħda taħseb se tagħmel biċraret. Issa taraw tfal, ħanaqraw l-istorja. Li taħseb dil-mara? Darba kien hemm mara li sabet biċċiet ta' drab żejjed tal-ilwin differenti fil-ħanut tagħha. Ma kenix taf se taqbad tagħmel bihom. Kienet qiegħda tħares mit-tieqa tal-ħanut ħożbiena taħseb lejn siġra tal-lews. U di s-siġra tal-lews. Hawnhekk araw Fenek. U għaw dik il-mara. Lemħet Fenek ċkejken u gustus taħt din is-siġra tfal. Fatta għajtet il-mara għax issa kienet taf ser tħejt b'dawk iċ-ċraret. U Fenek kienet ħatħejt tfal. Iva tfal Fenek, l-isbaħ Fenek li xi ħadd qatt seta' jkollu. Mela il-Fenek li bdiet tara taħt is-siġra tal-lews nebbaħa biex tħejt Fenek taċ-ċarruta mid-drab. Wara tfal tħejt ara bil-labra u l-ħajt. Seba' ħlada u din il-mara kienet ġa qed tfassal id-drab u tħejtu flimkien. Għajnejh kienu żewġ buttuni ċkejkna, widnejh twal u irqaq, u miħru tont isu ċirrasa.
tont kien imnieħru. Imma għamlet spal, tfal, għamlet spal. Id-drab ma servijiex, allura saqajn il-Fenek ma ġewx indaqs. U meta Ċisju beda jitallem jimxi bil-moħbi biex ħadd ma jarah, beda jotor la ġemba. Beda jkun ħajaqa tfal. Għax kellu saqajh waħda twila u l-oħra qasira, għax il-mara ma servix id-drab u għamlet żball. Minu dar-raġel? Filgħodu Ċisju għam maħsut. Kien daħal raġel fil-ħanut u Ċisju beda jibża. Dan ir-raġel ġaber il-kaxxa mimlija ġugarelli u kien ser jitlaq. Ara waqa' l-Fenek mill-kaxxa, qal ir-raġel. Kaxxa u l-Fenek. U fejn qegħdin, Giuseppe? Dik il-karozza ta' dak ir-raġel. Marmiju Ċisju u ħadu miju. U laqqas kien jaf fejn sejjer. Ir-raġel ġabar lil Ċisju u tefu fil-kaxxa, il-kaxxa tefaħħa fuq wara tal-van u beda jsuq. Ċisju ma kienx jaf fejn se jieħdu tfal kif qedtilkom. Mela u ħadu bil-van mal-kaxxa tal-ġugarelli l-oħra. Kemm hawn sabiħ hawn, kemm hawn sabiħ hawn. Giuseppe, iwa sabiħ, waslu f'post sabiħ ħafna. Kien kollu xkafef bojot tal-injam qishom ftit migrufin. Ftit wara daħlet mara li bdiet tqalleb ġol kaxxa, bdiet tofroq il-pupi u l-annimali għalihom u n-nies band oħra. Mela u Ċisju baqa' waħdu fuq il-mejda tfal. Baqa' waħdu miskin. Hawnhekk għandna l-Ċisju rieqet. Meta l-mara indunat li saqajn Ċisju ma kinux indaqs, tefitu ġo offa taħt il-mejda. Mela tfal warbitu abbandonatu, mhux sew, u żgur li mhux sew. Fil-qoffa sab ċarruta tawwalija, minnaħa kienet roza u minnaħa l-oħra kienet ċelesti tfal. Fil-għaxija waqa' l-frisk u għalhekk Ċisju kebbeb iċ-ċarruta monqu biex ma jħoss part, araw. U għamel sew tfal u ġvera. Miskin. Jiena kważi ħanikbi daqskemm qed jiddispjaċini għalih. Anke jien Miss Grace. Anke intom tfal kieku konna ngħinuh u ġvera. Jien kont inkun l-ewwel wieħed. U jien miegħek ukoll Giuseppe konna ngħinuh. Filgħodu Ċisju għam maħsud induna li kien hemm ħafna nies u kien hemm ħafna tfal ukoll. Tifla ċkejkna biċfuf roża ma' xara kienet qed tiċċassa leħ. F'daqqa waħda din bdiet twerzaq. U Ċisju inħasad għax ħaseb li għamel xi ħaġa ħażina tfal. Miskin, kemm għadda minn affarijiet da Ċisju. Ixtrihuli mama jekk jogħġbok, ara kemm hu kustus. Dit taqbes u tola dit tifla. Ma ndunajtx li dak tas-subien, irrispondita il-mara. Kif? L-isnet dit tifla. Jiena xorta joġobni? Le binti, ma ndunajtx li għandu siq iqsar mill-oħra. U t-tifla vera bdiet tikbi bid-dmuħ nieżel u bdiet iżżomm lil Ċisju. Deret li kienet ħatħobbu kieku xratula l-mama tagħha u ġvera. U x'għamlet it-tifla? Poġġietu f'postu.
it-tifla poġġiet lil Ċisju fuq l-ogħla xkaffa li setet tilħaq. Ċisju kien vera kuntent għax issa seta jara kollox minn hemm fuq. Poġġa bil-qiegħda bejn pupa gustusa libsa kollox roża u qors libes kollu oranġo u sa filgħaxija saru ħbieb tfal. Saru ħbieb bħalma jien ħabib tagħkom. Kemmu sabiħ li nkunu ħbieb u x'vera tfal. U hawnhekk għandna il-pupa u l-ors u Ċisju fin-nofs għamel ħbieb magħhom. Imma filgħodu daħlu n-nies u ħadu lill-pupa u lill-ors. Min ħdeħ u qatt ma reġgħu lura u Ċisju iddispjaċih. Kellu qalbu sewda għax telqu tfal. Ma setax jifhem għaliex. Ftit wara ġew ħdeħ pupi ġodda u reġgħu għamlu ħbieb iżda reġa' ġara l-istess. Fi żmien qasir ħaduhom in-nies. Ċisju beda jistaqsi għaliex hu kien se jibqa' fuq l-iskaffa waħdu. Meta tallem li ċ-Ċelesti iħobbuh l-aktar is-subien u r-roża il-bniet beda jdawwar ix-xalla li kellu monqu skont kif jidillu huwa. Beda jesperimenta forsi jiġi xi ħadd għalih. Daqqa jagħmilha ix-xalla fuq ir-roża u daqqa fuq iċ-ċelest tfal biex jintoġob. Miskien. Qed jiddispjaċini ħafna għalih. Darba waħda rid jara x'jiġri jekk ma jbiddilix. Darba ddeċida li dix-xalla jekk ma jbiddilix. Jekk kienet ċelesta jħalliha ċelesta u jekk kienet roża min-naħa tar-roża kien iħallih ma jagħtix każ u jara x'jiġri. Iva tfal u daħlet mara pulita tħares lejn il-pupi fuq l-iskafef. Ma kellix tfal magħha u kienet tidher xi ftit ikkonfonduta. Kienet ikkonfonduta dil-mara pulita. Laqa tal-Fenek bix-xalla ma' rasu. U mela kien Ċisju. Aziz Fenek taċ-Ċarruta, sir nażel lilek biex twennes lil ibni li jinsab marit l-isptar. U għanqitu magħha u xiħlaw tfal, xiħlaw ħajwennes it-tifel tagħha li kien l-isptar. Kellu missjoni sabiħa u kbira mela Ċisju għax rid iferraħ lil dat-tifel. Veru Giuseppe. Ċisju sar jaf li t-tifel kellu qalbu tajba u mal-ewwel tħabbeb miegħu għamlu ħbieb tfal. Iva u minn dikinhar Ċisju sab mama u ħuh ma' min jilab. Fl-aħħar sab xortih tfal. Bħalma jinsib ċortija għandi l-ħbieb lilkom u Miss Grace. Vera Giuseppe. Ċisju sab ħabib it-tifel u mama. U hekk jitferħan. Vera tfal. X'inhu isbaħ milli tkun ferħan. U hawnhekk tfal għandna t-tifel fis-sodda l-isptar u l-mama tiegħu u Ċisju qiegħed fin-nofs jitħabbeb magħhom. Xieħlew, proset. Xi ktieb għażiltilna? Proset Giuseppe. Tfal, l-istorja tallimna li aħna l-koll sbieħ aħna kif aħna. Kulħadd huwa sabiħ kif inhu. Iwa, u nħobbu lil kulħadd aħna għalhekk maħluqin biex inħobbu lil kulħadd tfal. Vera tfal, isbaħ minn hekk m'hemmx. U jiena għamilt qalb tal-imħabba. Roża għamilt waħda ċelesta u l-oranġo il-kulur li kellu l-ors. U ċelesta u roża kulur kif kienet ix-xalla. Issa intom tfal tistgħu tagħmlu qalb kulur li ma tkun fuqha pinġu il-Fenek taċ-Ċarruta.
Mhux bil-fors kif inhu Ċisju. Pinġuh kif tixtiequ intom, Fenek taċ-Ċarruta. Pinġuh hawn. Tuħ isem? M'hemmx għalfejn Ċisju, semmuh intom li tixtieq qalbkom. U ħudu ritratt? Iva tfal, anke jien ħanamilha u jibatuh lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu mod elettroniku. Grazzi Giuseppe, ekk eżatti, kif qalilkom Giuseppe. Grazzi tfal tal-li qattu hemm tisimgħu l-istorja, bowsa minn għandi għalikom u manan Giuseppe wkoll. U sakemm nerġa' nintaqgħu, saħħa u ċaw tfal, saħħa.